Il-ġimgħa ingħalaq il-perjodu li fih setgħu jintefgħu is-sottomissjonijiet dwar il-qasma tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar. Ir-rispons għal din il-bidla fil-mepa kien sostanzjali, kif spjega l-Ministru Leo Brincat. Jekk Minister żball hemm madwar 13. Mal-iktar ħaġa li laqtitni hija li kien hemm rappreżentanza varja kemm minn għaqdiet ambjentali, kemm minn għaqdiet organizzazzjonijiet fil-kummerċ, stakeholders oħrajn u anki individwi. Is-sottomissjonijiet, flimkien mal-kummenti li kienu daħlu s-sena l-oħra waqt konsultazzjoni preliminari fuq l-ewwel fażi tal-proċess tal-qasma se jkunu ppubblikati online. Dan se jkun qed isir fid-dawl li kulħadd għandu dritt li jxandar l-idejat tiegħu. Jien naħseb biex verament ikollok proċess ta' konsultazzjoni importanti li l-femiet espressi mill-laqdiet għalkemm għandhom kull dritt li anke huma stessi x'għandhom minn jeddhom kif uħud minnhom diġà għamlu, jiġu esternalizzati saħansitra minn dawk li talbuhom. U aħna konna nitlabnihom. Il-Ministru Brincat spjega li l-pass li jmiss huwa evalwazzjoni kif jixraq. Aħna huwa fl-interess tagħna wkoll hekk iridu liġi verament b'saħħitha illi l-proposti kollha jiġu evalwati bir-reqqa kollha, jingħataw l-attenzjoni li jxirqilhom u importanti li nħarsu lihom moħħ verament miftuħ mingħajr ebda preġudizzji. Minn hawn imbagħad il-Gvern jifformula l-pożizzjoni tiegħu. Wara jkun imiss li tgħaddi għall-istadju ta' kumitat. Skont il-Ministru Brincat dan huwa l-iktar stadju importanti hekk kif il-liġijiet ikunu irfinati biex eventwalment jiġu approvati. Dan kollu qed isir biex iż-żewġ istituzzjonijiet li se joħorġu mill-mepa ikunu affidabbli. Illi wara li sem ħażin li ħadet il-mepa minn kemm ilha li twaqfet, għall-ewwel darba se jkollna żewġ istituzzjonijiet ġodda illi jiggarantixxu governanza aħjar, trasparenza akbar u anki kontabilità akbar.